Mistennija bidliet fil-mod kif jopera il-Malta Community Trust Fund. Fondi li tul l-aħħar snin enu eluf ta' persuni f'diffikultà permezz ta' miljuni ta' euro fondi miġbura minant il-pubbliku Malti. Waqt li kienet qed tindirizza lil konsulenti mediċi f'Londra, il-President ta' Malta Mary Louise Colero Pereka ħabbret li l-Malta Community Trust Fund se tinbidel għal fondazzjoni. Fondazzjoni li mhux biss se tipprovdi servizzi lil persuni għaddejjin minn perjodu ta' Mart, iżda li tikkontribwixxi anki fir-riċerka fuq il-Mart. Hawn il-President talbet lil konsulenti mediċi fl-Ingilterra li jieħdu ssib il-kura tal-pazjenti Maltin biex jaqsmu mal-Presidenza suġġerimenti ta' kif servizz lejn il-pazjenti Maltin jista' jissaħħaħ. Stqarrija tal-Uffiċċju tal-President qalet li fost il-konsulenti mediċi li laqgħu b'entużjażmu l-proposta tal-President kien hemm anke konsulenti mediċi Maltin li ilhom snin twal joperaw minn sptarijiet Ingliżi. Hawn il-President ħadet l-okkażjoni u rringrazzjat lill konsulenti mediċi għad-dedikazzjoni tagħhom fil-kura tal-pazjenti Maltin u spjegat kemm l-istess Maltin japprezzaw l-isforzi li qed isiru biex il-kura tkun suċċess. Iż-żjara tal-President f'Londra hija waħda impenjattiva u nhar it-tnejn żaret minn pazjenti Maltin rikoverati f'żewġ sptarijiet f'Londra, tfal rikoverati fl-Isptar Great Ormond u pazjenti adulti fl-Isptar Nazzjonali tan-Newroloġija.